Wieħed miż-żewġ hijackers tal-ajruplan tal-linja tal-ajru Libjana Afrikija li kien tniżżel f'Malta ftit tal-jiem qabel il-miliet ta' sentejn ilu ingħata l-libertà proviżorja. Dakinhar żewġ hijackers li kellhom mal-20 sena kienu ġelu l-kaptan inniżżel l-ajruplan f'pajjiżna bid-deddida li jekk ma jimxix mal-ordnijiet tagħhom kienu se jisplodu l-istess ajruplan. Huma kienu ilhom miżmuma arrestati mill-miliet tas-sena 2016, madankollu l-avukati difensuri qalu li l-qorti kienet kostretta tagħtih il-ħelsien mill-arrest wara li t-terminu tal-arrest laħaq skada. L-Avukat Ġenerali oġġezzjoni għal dan wara li saħaq li Soko Musa mhux biss kien il-moħħ wara l-attakk iżda minħabba li l-ġuvni ma kellu l-ebda rabtiet ma' pajjiżna u li kien hemm potenzjal kbir li jista' jaħrab minn pajjiżna. Madankollu l-qorti preseduta mill-imħallef Consuelo Xerri Herrera qalet li f'sentenza li tista' teċċedi il-15 sena ħabs, it-terminu tal-arrest preventiv ma jistax jaqbess it-30 xahar. Hawnhekk hija reġgħet tenniet dwar l-importanza l-introduzzjoni ta' brazzuletti li jmarkaw il-post li l-imputat ikun fiha ġala darba joħroġ mill-ħabs. Hija qalet li dan l-apparat jista' jserraħ moħħ il-pulizija sabiex l-imputati kkonċernati ma jaħarbux mill-pajjiż. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.